Żewġ koppji Maltin, żewġ tirġiel u żewġ nisa tilfu ħajjithom traġikament f'aċċident ta' traffiku fil-Kroazja li seħħ il-ħamis fiż-żona ta' Bunika f'Rijeka għal ħabta tal-24 ta' wara nofsinhar. Mill-ewwel investigazzjoni tirriżulta li karozza tal-kiri missjuqa mill-Maltin baqgħet dieħla f'barikati mal-ġenb ta' triq u eventwalment spiċċat fil-baħar bjom kollox. Il-Maltin krow il-karozza mill-Ajruport Internazzjonali ta' Franjo Tudmen fil-kapitali Zagreb. Membri ta' salvataġġ li waslu minnu fih fuq il-post kellhom operazzjoni mill-aktar delikata. Il-medja Kroata irrappurtat kif uffiċjal tal-pulizija li wasal fuq il-post minn tal-ewwel għodos f'baħar font madwar 16 metru biex jipprova issalva lill-vittmi. Minkejja dan ingħad li ma rnexxilux jiftaħ xi bieba tal-vettura, partikolarment minħabba id-daqqiet li din sofriet. Rapporti oħrajn qalu li wieħed mill-Maltin instab f'wiċċ il-baħar filwaqt li tlieta l-oħrajn kellhom jinħarġu mill-Buaddasa. L-erba li huma sfortunatament ġew iċċertifikati mejta fuq il-post. L-investigazzjoni tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejn hekk kif il-katafri tal-vittmi ittieħdu għall-awtopsja.